Għaldar boħra, il-Ministru tal-Edukazzjoni u x-Xogħol Evariz Bartolo qiegħed ipoġġi lill-Prim-Ministru Joseph Muscat daru mal-ħajt. Fi status li tefa' fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook, il-Ministru qal li biex ninqalgħu minn fejn insabu u nibdew paġna ġdida, hemm bżonn isiru magħrufa l-fatti kollha u responsabilitajiet ta' dawk kollha imdaħħla fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja u jittieħdu l-passi kollha meħtieġa biex issir ġustizzja bla biża jew favuri. Evariz Bartolo qal dan ftit wara l-Gazzetta The Malt Independent permezz tas-sit tagħha qalet il-Pulizija qed jikkonsidraw jilħqu plea bargaining deal ma' Jorgen Fenech sabiex jammetti. Dan ifisser li hemm il-possibilità li jintlaħaq ftehim miegħu bilan li żvela informazzjoni biċ-ċans li jkollu sentenza mnaqsa aħbar li ħarġet qabel ma' kien hemm l-iżviluppi tas-sibt rigward il-maħfra presidenzjali. Evariz Bartolo u l-istess ministru li meta faqqa l-iskandlu tal-Panama Papers kien stqar b'mod ċar illi dan il-każ juri b'mod ċar li hemm liġi għall-allat u liġi għall-annimali. Il-negozjant Jorgen Fenech li kien direttur tal-konsorzju Elektrogas ġie miżmum mill-Pulizija l-erba filgħodu kif kien se iħalli Malta abbord il-jott tiegħu.